Il-membri tal-Gvern fil-Kumitat tal-Istandards qalu li linja gwida dwar ir-reklamar maħruġa mill-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika tmur kontra l-istess kodiċi ta' etika li obbliga lill-Ministri u s-Segretarji Parlamentari jinformaw lill-pubbliku dwar il-ħidma li tkun qed titwettaq. Il-Ministru Jonathan Attard qal li minn sitwazzjoni fejn Ministri Nazzjonalisti kienu sansitra jibgħatu rifisti b'wiċċhom fuq l-qoxra fid-djar tan-nies, issa wasalna għas-sitwazzjoni fl-estrem ieħor fejn jekk jidher membru tal-Gvern filmat jew fritratt dan jitqies kważi bħala sacrileġġ. F'dan ir-rigward il-Ministru flimkien mas-Segretarju Parlamentari Andy Ellul ikkonfermaw l-impenn tal-Gvern li jindirizza din l-anomalija li qed twassal biex is-sistema tintuża ħażin u ssir suġġetta għall-abbuż. Fl-istess seduta tal-Kumitat il-ġimgħa wara nofsinhar, il-Kummissarju għall-Istandards fil-ħajja pubblika il-Prim Ħallef Emeritu Joseph Azzopardi ġie mistoqsi dwar l-approċċ kompletament differenti li ħaf il-konfront tad-deputati nazzjonalisti Carol Aquilina u Claudette Buttigieg b'differenza minn dak li ħa kontra id-deputat nazzjonalista Elix Borg. Filwaqt li fil-każ ta' Carol Aquilina u Claudette Buttigieg ma sabx li kien hemm każ kontrihom għax il-kodiċi tal-etika tal-membri parlamentari ma jinkludux obbligu ċar għall-onestà fil-każ separat ta' Elix Borg li bħalhom naqas milli jgħid il-verità sab li dan ma mexxix b'mod etiku. Il-Ministru għall-Ġustizzja f'dan il-kuntest insista li l-obbligu għall-onestà m'għandux għaliex ikun miktub f'xi kodiċi biex jiġi rispettat minn kull membru parlamentari. Ir-rappreżentanti tal-Gvern enfasizzaw fuq il-ħtieġa li f'proċeduri ta' din in-natura kulħadd jiġi ittrattat b'mod ugwali. Sa dan it-tant waqt l-istess laqgħa parlamentari l-Kummissarju għall-Istandards ikkonferma li l-ġimgħa l-oħra irċieva skoss ilmenti minn Carol Aquilina kif irrapporta One News aktar kmin din il-ġimgħa. Il-ġimgħa l-oħra ċevejna skoss li tafu bihom intom ukoll. Irċevejna kwantità. Tra virgolette qed ngħid sejjem dejjem. Qed jaħli l-ħin tagħna, qed jaħli l-ħin tagħkom. Min jagħmel l-ilment ukoll qiegħed naħseb qed jiċċekkja kuljum. Dan hekk kif il-kap de facto nazzjonalista Carol Aquilina fetaħ numru tal-menti mal-Kummissarju għall-Istandards fil-ħajja pubblika kontra l-Gvern blan li wafqu milli jesponu l-proġetti u l-inizjattivi kollha ta' fejda favur il-poplu.